Tul it-tmiem din il-ġimgħa, il-Knisja Kattolika f'Malta mhux biss se tiċċelebra l-festa ta' Corpus, iżda se tkun qed timmarka wkoll il-ftuħ mill-ġdid tal-knejjes għall-parruċċani għall-Quddies ta' kuljum. Lejliet l-knejjes jerġgħu jiftħu żurna waħda mill-knejjes sbieħ li għandna f'pajjiżna, dik ta' SANT'ANDRIJA f'Ħal Luqa. Hemmhekk sibna lill-Kappillan Dun Michael Zammit flimkien mas-sagristan iħejju biex wara 3 xhur magħluqa jerġgħu jibdew jilqgħu lin-nies. Festa ta' Corpus propju l-isqof l-arċisqof tagħna u l-isfijiet tagħna ħassew il-bżonn li niftħu l-knejjes fil-jum ta' Corpus. Hekk kif il-poplu kien imxenna kien nieqes mill-Ewkaristija, issa minn nhar il-Ħadd il-festa tal-Ewkaristija ser jerġa' jirċievi l-Ewkaristija għall-ewwel darba wara 3 xhur. Is-sagristan spjega kif il-preparamenti bdew minn kmieni dan ix-xahar, hekk kif għal-jiem li ġejjin issa se jkollu aktar xogħol. Is-siġġijiet naddafna naħħejna l-bankijiet nippreparaw mal-Kappillan is-siġġijiet u nkejlu kif għandhom jiġu biex ma jgħodux fejn xulxin. Dun Michael Zammit saħaq li għalkemm il-Knisja dedikata lil SANT'ANDRIJA hija kbira, l-ammont li tista' tilqa' fiha huwa ta' 90 persuna. Għalhekk ħareġ b'inizjattiva biex tibda ssir quddies ġewwa l-bitħa ta' ċentru parrokjali f'Ħal Luqa biex bekk 75 persuna oħra għandhom iċ-ċans li jiċċelebraw is-sagrament tal-Ewkaristija. U spjega kif il-qari se jinqara minn persuna waħda u fl-għoti tal-paċi mhux se jkun hemm bżonn kuntatt jew li tieħu bidejn in-nies. Qal ukoll li l-proċess ta' tqarbin se jkun differenti minn dak tas-soltu. It-tqarbin ħajkun li l-ġisem ta' Kristu għammen mhux se ngħiduha kull darba. Ħajjejda darba s-saċerdot minn fuq l-artal iwieġeb kulħadd tammen, mbagħad is-saċerdot li bes il-vajżer jinżel iqarben lill-poplu billi jagħtihom is-sagrament u ma jgħidilhom xejn. Dak il-ħin ovvjament jollu ftit il-vajżer jew neħħu ftit il-maskra jirċievu s-sagrament. Il-Kappillan Zammit saħaq li ċ-ċelebrazzjonijiet ta' Corpus Domini ta' din is-sena se jkunu differenti wkoll, hekk kif din is-sena l-parruċċani luqin mhumiex mitluba li jimxu wara s-sagrament. Purċissjoni ta' Corpus li ħatkun differenti minn tas-soltu ovvjament. Ħatkun bis-sem ta' ftit fratelli li ħanduru rotta aqsar u ħajkun qed iduru s-sagrament f'dawn ir-rotot u n-nies huma mħeġġa mhux biex jieħdu sehem billi jimxu wara s-sagrament għax dik ma tistax issir f'dan iż-żmien. Imma minflok joħorġu fil-bib tad-dar jew fit-tieqa jew fil-gallerija u jsellmu l-Ġesu Ewkaristija u għaddej minn quddiem id-dar tagħhom. Intant fuq knisja.mt wieħed jista' jsib dettalji ta' fejn se tkun qed issir il-quddies flimkien ma' informazzjoni dwar il-ħinijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.